irrakkuntawa dil-ġrajja, ejduwa l-tfal u l-żgħażagħ, u għalhekk għada tajjeb li niġuwaw. Natikom ftit il-programm il-lejla fil-5 l-isqof tagħna, l-isqof Anton, imexxi pontifikal wara li jkun hawn it-talb tas-salmi mill-arċipret u l-kapitlu tal-Arb. Għada l-qudies ikun 5, 6, 7 u nofs, tad-9 tkun dik li għalija ġu l-Pellegrini minn Malta, ninaqdu hawnhekk għall-affidament, issir is-supplika tal-Madonna u r-radd il-ħajr. Fl-għaxija jkun hawn qudiesa fis-6 u nofs u wara hemm barra fil-pjazza ħanejdu r-Rużarju u flambo. Joħroġ Ġesu Ewkaristija jberikna, l-aħħar qudiesa tkun fit-8 u nofs għal frisk, fit-8 u nofs Fader Martin Ċilja bis-sem taż-żgħażagħ, ejdulhom iż-żgħażagħ, ejdulhom l-adolescenti, hawnhekk tagħhom ukoll. Nirringrazzja l dawk li jarmaw il-Knisja, is-sisters tagħna, dawk li jagħmlu l-fjuri, dawk li natfu l-Knisja, dawk kollha li jenuna. Bħala ġest sabiħ f'dil qudiesa ħanamlu ġabra għax qegħdin inħallu minn dil-festa opra konkreta. Ħanamlu soup kitchen fl-art tal-missjoni fejn hemm is-sorjiet tal-karità, soup kitchen, u allura dak li se niġbru ħanejnu propju biex dan il-ġest ta' karità soup kitchen Madonna ta' Pinu hekk fil-missjoni inħalluh tifkira ta' din il-festa li hija tant tal-qalbna. Nistednukom mill-ġdid u nitolbu għal xulxejn. Isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. U miegħek ukoll. Kemm ħaġa sabiħa eżisputi illi fjum il-mulejn iltaqgħu hawnhekk madwar l-artal tal-Ewkaristija, l-artal fejn jinżel Ġesu, fejn Ġesu jkellemna permezz tal-kelma tiegħu, permezz tal-Evanġelu, din il-laqgħa tagħna daqshekk importanti ma' dak il-maħbub tagħna Ġesu. Għalhekk biex inħejju ruħna għal din l-Ewkaristija li llum hija b'suffraġġju għal ringrazzjament lil Madonna, intenzjoni ta' Nadja u l-familja, intenzjoni ta' Hubert Traswoski, il-familja, ruħ Luigi Bonanno u ruħ Gianna Parnis. Għalhekk biex inħejju ruħna għal din dan is-sakrament tal-Ewkaristija, ejjew narfu ħtijietna, nirrikonoxxu l għandna bżonn il-maħfra tal-Missier li tant iħobbna u nagħmlu eżami tal-kuxjenza.
nistaqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena nitħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil, billi ħallejt id-dmirijieti tija tiegħi l-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġin, l-anġli l-qadisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna l-tijiet tagħna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena, Play, Kristu ħniena, Cristo, mulej ħniena. play, Glorja lill-Alla fil-ola tas-semawiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħru, inżberku, naraw, natuk ġie, irroddulek ħaj għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bejn il-Missier, int li tneħħid nubiet tad-dinja enna lina, int li tneħħid nubiet tad-dinja il-qalb tal-tan, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier enna lina. Għaliex inti waħdek għaddejs, int waħdek mulej, int waħdek fl-ola Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Sant, fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Għamil mulej li aħna jkollna l-biża tal-isem għaddejs tiegħek imma wkoll li dejjem inħobbu. Għax inti qatt ma tċaħħadna mit-tmexxija tiegħek lil dawk li inti twettaq bisħieħ f'imħabtek. Dan kollu nitolbulek permezz ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarrim l-ktieb tal-profeta Ġeremija. F'dak iż-żmien Ġeremija qal: Ma nismax li f'tqasqis il-kotra, biża' madwari kollu. Ixluh, ħan ixluh, jgħidu saħansitra ħbibi kollha, ifittxu l-qerda tiegħi. Għandu bnejn jitqarra u nelbuh, ta' kollox nitħallsu minnu. Il-mulej miegħi bħal raġel qalbini, għalhekk dawk li jagħmlu għalija jotru ma jagħmlu xejn, jitħawdu bisħieħ, għax ħsiebhom ma jseħħx, għajpa lihom li ma jintesa qatt. Int mulej tal-eżerċti li tġarrab il-ġust, li tara l-ġewwieni u l-qalb, ħallini nara l-vendetta tiegħek kontrihom. Għax fidejk ħallejt il-kawża tiegħi. Għannu lil-mulej, faħru lil-mulej, għaliex ħejjet l-msejknin ħelisa minit il-ħżiena. Il-kelma tal-mulej, Irroddu ħaj lill-Alla. fil-kobor ta' tjubitek u ġibni o Alla, fil-kobor ta' tjubitek u ġibni o Alla. Minħabba fik jgħat nilqad maqdir u l-mistija tiksili wiċċi. Sirt barrani għal-ħuti u li tommi ma jarfunix, għax il-ħeġġa l-darek fnietni. It-tajjir ta' min jajar lilek waqa' fuqi. Fil-kobor ta' tjubitek u ġibni o Alla. Imma jien lilek nitlob mulej. Meta joġbok o Alla u ġibni. Fil-kobor ta' tjubitek u skont il-weda ta' salvazzjoni tiegħek. U ġibni mulej, għax mill-aħjar tjubitek. Dur lejja fil-kobor ta' ħniena tiegħek. Fil-kobor ta' tjubitek u ġibni o Alla. Ek jaraw l-imsejkna u jifirħu. U tamlu l-qalb, intom li tfittxu lill-Alla. Għax jisma l-fqajrin il-mulej, ma jistmelx l-mjasrin tiegħu. Ifaħruh is-sema u l-art, l-ibħra u kull ma jitħarrek fihom. Fil-kobor ta' tjubitek u ġibni o Alla. Tina qari. Qari mill-ittra ta' San Pawla Apostoli Romani. Ħuti. Kien permezz ta' bniedem wieħed li fid-dinja daħal id-dnub. U permezz ta' dnub il-mewt. U hekk il-mewt laħqet il-bnedmin kollha, għax kollha dimbu.
kienet għadha ma waslitx il-liġi. Id-dnub kien ġa fid-dinja, imma d-dnub ma kienx madud, la darba liġi ma kienx hemm. Madankollu il-mewt saltnet ukoll minn Adam sa Mosè, imqar fuq dawk li ma waqgħux fid-dnub li fih kien waqa' Adam, li kien ġbija ta' dak li kellu jiġi. Imma d-don mhuwiex bħal ħtija, għax jekk permezz ta' ħtija waħda mietet il-kotra, aktar u aktar issa il-grazzja ta' Alla u d-don moti bil-grazzja ta' bniedem wieħed li hu Ġesu Kristu, xterdu bil-bosta fuq il-kotra. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħaj il-Alla. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja. L-ispirtu tal-verità jixet għalija, jgħid il-mulej, u intom ukoll tiġdu. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-apostli tiegħu la tibżewx mill-bnedmin għax xejn ma hu motti li ma jinkixefx u xejn ma hu moħbi li ma jsirx magħruf. Dak li jien ngħidilkom fid-dlam ma jduħ fid-dawl u dak li ngħidilkom f'widnejkom xandruh minn fuq il-bjut. U tibżewx minn dawk li joqtlu l-ġisem bla ma jistgħu joqtlu r-ruħ, imma aktar ibżew minn dak li jista' jeqret kemm ir-ruħ u kemm il-ġisem fl-infern. Żewġ għasafar tal-bejt mhux bħabba jinbijew, u b'dana kollu anqas wieħed minnhom ma jaqa' fl-art mingħajr ir-rieda ta' missierkom. Intom imbagħad sax-xar ta' raskom kollu hu magħdud. Mela xejn la tibżew, intom aqwa minn ħafna għasafar tal-bejt. Kull min jistqar quddiem il-bniedem li hu miegħi, jien ukoll nisqar li jiena miegħu quddiem missieri li hu fis-smawiet. Iżda min jiċħad lili quddiem il-bnedmin, jien ukoll niċħad lilu quddiem missieri li hu fis-smawiet. Il-kelma tal-mulej. Tifħi lilek Kristu. Talim tal-Evanġelu nitnatfu minnu bi. Liturġija tal-kelma tal-lum namlu ħsib żejr fuq dak il-Vanġelu tal-lum li hu importanti ħafna, però tajjeb nifhmuh sewwa. Tkompli ma dak li konna qegħdin naqraw il-ħadd li għadda Ġesu qed jibgħat f'missjoni lill-apostli tiegħu. U jien qedtilkom mhux qed jibgħat lilna biss l-isqof u l-qassisin għax hemm aħna nagħmlu parti mis-saċerdozju ministerjali, ġifieri aħna xi tfisser ministerjali, ġifieri aħna inservu s-sagramenti, aħna Alla li jenna tagħna xogħol li nwasslu s-sagramenti nqarru nagħmlu. Intom ukoll għandkom parti mis-saċerdozju ta' Kristu fil-magħmudija. Ġifieri anke intom għandkom il-missjoni li titkellmu fuq Alla u twasslu lil Alla. U Ġesu jgħid ċar illum min jagħti xhieda tiegħi fid-dinja jien nixed għalih quddiem missieri, min jiċħadni quddiem il-bnedmejn jiena niġdu quddiem missieri. Niftakru għadi. Pero jiena illum irid inkellimkom fuq dak li kellimna Ġesu, il-biża'. Min minna ma għandux il-biża' tiegħu. Jiena llum li għandi ftit ta' żmien nibża li nixjieħ u nibda ngħid min ħajimbuttali l-wheelchair jekk nkun ġa wheelchair, fuż laqqas nasal sal-wheelchair, u nibdew nibżew.
min ikun ħaj jiżżewweġ, jien iż-żwieġ tiegħi ħajrnexxej, min ikun qed irabbi, it-tfal tiegħi min jaf x'ħaj jiġri minnhom. Il-ħajja tagħna mimlija biżgħat, l-uniku differenza u għandna biżgħat oħra fid-dinja, ħankun famuż, ħaj jirrispettawni, ħajgħaddu ġudizzji oħrajn fuqi, ħajkolli ħafna likes, tafu li llum qed ngħixu f'dinja li hemm min jinkwieta kemm likes jieħu jew kemm hu popolari fuq l-Instagram jew fuq il-Facebook. U għandna ħafna nkwitijiet bħal dawn. Issa Ġesu jagħmel distinzjoni però, attenti tax din importanti d-distinzjoni jagħmel Ġesu. Bejn l-inkwiet dwar l-affarijiet tad-dinja u bejn l-inkwiet jekk jienu x'ħan salva ruħi għal ħajja ta' dejjem. Li ma hu l-aktar inkwiet li jinkwitani li. Knaqraw il-Vanġelu Ġesu l-ewwel ħaġa li jgħid l-Apostli la tibżewx mill-bnedmin. U din nifhmuha ta' xejn ma hu motti li ma jinkixifx. Dak kollu li hu mistur fil-qalba tiegħi, fil-qalb tiegħi, l-iktar dnubit li jinkwitawni fil-qalb tiegħi u jbeżżewni, l-intimu tal-intimu tiegħi, kulħadd ikollu dan ta'. Qal Alla hu magħruf. U Alla ġaħafirulna dak, ma nibżewx mid-dnub tagħna, ma nibżewx mid-djufija tagħna, għax Alla ġie mieta għalihom u ġapatta għalihom. Ma nkunux beżanin mid-dnub tagħna. Ġeli id-dnub ibeżżana u ma jħallix nersu lejn Alla. Jien ħammu nitlob maħfra lil Alla, jien ħammur ħdej il-qassis u ngħidlu dak id-dnub ikraħ tiegħi. Il-qassis jisma' elf ħaġa. U jien nista' ngħidilkom li nqarar ma tibqax la tiftakar il-wiċċ, la tibqa' tiftakar id-dnub, ma tibqa' tiftakar xejn, dik hija grazzja li jagħtina Alla. Ninsew għax Alla ma jħarix lejn il-wiċċ, ma jħarix lejn il-persuna, Alla jħares li jien ġejt biex tolbu maħfra. Fis-sagrament tal-qrar, Ġesu jara li jien tixtieq tersaq lejh, mhux id-dnub. Allora tibżewx mid-dnub u kbir kemm hu kbir, id-dnub m'għandux ibeżżana. U Ġesu jkompli jgħid dak li ngħidilkom fid-dlam jgħid fid-dawl, hawnhekk ġej għat-tieni punt, ix-xhieda li rridu nagħtu. Ma rridux nibżew nitkellmu dwar il-verità, ma rridux nibżew inħobbu. Il-Vanġelu huwa ċar bir-rispett lejn kulħadd, imma jew ngħixu il-Vanġelu. Ma nistħix ngħid li jien nisrani. Ma nistħix ngħid ir-rott salib, ma nistħix ngħid li jien imur l-quddies. Ma nistix nixed li jien iva nemmen, jien niġi l-Knisja għax irrid niltaqa' ma' Ġesu għax jiena nħobbu l-Ġesu. U hawnhekk irid nagħmel punt ieħor. Aħna kultant ir-reliġjon tagħna dan l-iżbal għamluh il-Lut, kienu jiġru wara Ġesu, għalfejn taħsbu li kienu jiġru wara Ġesu? Għax kien ifejjaq? X'in kienu bil-ġuħ kien jitmagħhom? U aħna kultant niġu l-Knisja nagħmlu dan l-iżbal ukoll. Għax naħsbu jew niġu l-Knisja meta jkollna bżonn, alla ħares nkunu nsara li niġu nfittxu l-Ġesu fil-bżonn tagħna biss. Għax inkella nkunu nsara li meta jkollna xi marda jew konna xi dbatija, niġu l-Knisja l-kumplament ninsew ħilla. M'hemmx relazzjoni ta' imħabba dik li qedtilkom l-ħadd li għadda. Jiena jkolli 100 sena sakemm immur niltaqa' ma' Ġesu fil-kelma u fl-Ewkaristija li ju jsir parti minni fl-intimità ta' qalbi, jiena nkellmu, ngħidlu d-dwejjaq tiegħi, ngħidlu l-biżgħat tiegħi u ngħidlu kollox. Jedinna l-biżgħat tad-dinja tħalluhomx joħdulkom il-ferħ ta' ħajjitkom. Aħna tant sirna nibżew li mhux ħajkolli x'niekol, li mhux ħajkolli flus biżżejjed, li qas għadna ngħixu. Niġru qiesna ġiri tal-ġenn biex illaħqu mal-ħajja u ma għadniex nafu ngħixu. Tgħid li fadri waħd ġib dar l-eżempju, jiena nkun l-Italja. Jafu jgħixu, ma jgħidulek la vita dolce far niente. Tarhom jieqfu fl-ofsinhar anke fil-ħdud, saħatejn 3 sigħat fuq il-mejda jieklu.
Aħna kultant laqqas għadna nintaqgħu bħala familja nieklu flimkien. Maġlin wis, la għadna nisemgħu il-ħadd, la għadna nisemgħu il-lulidna. U Ġesu jgħidilna qed nintilfu wis, ninkwitaw wis fuq l-affarijiet tad-dinja u m'aħniex ninkwitaw. Jekk kienu x'ħan salva ruħi għall-eternità. Din id-differenza. Ġesu jgħidilna ibżew li mintomx taħsbu wis fil-ħajja ta' dejjem, mhux x'ħatikol għada, mhux għax jkellek flus biżejjed, jiena ma naħsibx li ta' povertà, ma naħsibx li hawn xi ħadd li il-bambin jinsieħ. Għax għadna poplu nafu nagħmlu l-karità wkoll. Imma sirna wis ninkwitaw wis fuq l-affarijiet tad-dinja. Ibda minni għax il-ħajja qed iddarrina u m'aħniex ninkwitaw jien qiegħed naħseb għal ħajja ta' dejjem. Jew għax din oħra aħna eżis ħuti Ġesu ma jidilniex tibżewx għax mhux ħadd imordu, tiġi l-Knisja mhux għax mhux ħadd imrat jew ħajkollok xi medalja li inti mhux ħadd ixjieħ jew mhux ħadd tasal fl-aħħar mill-aħħar għall-mewt. Aħna la qegħdin fid-dinja mill-esperjenza nafu kulħadd miet u kulħadd irid imut. Il-punt huwa li jekk aħna qed imbagħtu Ġesu huwa magħna. Ġesu ma jgħidx l-asfur jaqa'. L-asfur jaqa' iwa l-asfur tal-bejt ħajaqa'. Imma ma jaqax mingħajr missieri ma jafx dak li qed jgħid il-Vanġelu. Aħna ħambatu x'inni xieħu u tista' tbiet meta tkun żejn. Però Alla m'intix waħdek Alla qiegħed miegħek dak li qed jgħidilna. Għaliex mhux għax Alla jrid titbatija, imma id-dinja huwa proċess. Aħna maħniex għalaw u din ninsew għalhekk Ġesu jgħidilna aħsbu fl-eternità. Jiena ħanieqaf kultant nibża nitlob ilu dit talba l-Ġesu, allura nkun ftit brikku. Allura ngħidlu għax Ġesu tant iħobbna lilna, għax aħna kultant kemm hu xi ħadd żgħir ninkeddu għandna raġun. Però jiena nemmen din hija opinjoni tiegħi illi Alla lilna jħoddna fl-iktar mument ta' ħajjitna illi aħna nistgħu nakkwistaw l-eternità. Xirrid ngħid jiena, meta jieħu xi ħadd żgħir, aħna ninkeddu x'ngħidu wara kemm hu żgħir. Però Alla tant iħobbna lilna illi jieħu il-mument ġust l-iktar f'ħajtek li inti tista' tgħidlu iva rid inħobbok għall-eternità huwa dak. Allura jinġel intolbu mulej. Aħjar immut illum ngħidlu ta' 60 għax għandi ftit aktar. Aħjar immut ta' 60 milli ngħix 90 u mmur l-infern. U nibża nitlob ilu għax forsi jismani jew, allura ngħidlu ta' 60 għax is-60 għalaqthom ħalli speċi nikkaverja ftit tagħmel ftit insurance għal ħajti. Għax nibża wkoll kulħadd jibża mill-mewt bħalma baża Ġesu, però eżis ħutej mhux biex nibbaża kemm tkun ħaġa sabiħa li x'inti xieħ tħares lura tgħid mulej okej jiena ddivertejt, jiena gawdejt, ħdimt, trabbajt, però ħsibt ukoll għal ruħi għext ferħan minn dak li kelli qsamt u waqaft tnejn il min kellu bżonn mhux sibni fiha biss u biex ninsir sinjurin biss. Ejnt l-ħadd ieħor ħabbejt il-marti, l-uliedi u għamilt sakrifiċċju għalihom. Għax eżis ħuti. Din id-differenza tal-biża' ma nagħmlux wis enfasi fuq il-biża' tad-dinja, ma nagħmlu enfasi fuq il-biża' li nigwadanjaw il-ħajja eterna. Tajjeb li nibżgħu fuq l-affarijiet tad-dinja wkoll nieħdu ħsieb. Ovvjament saħħitna nieħdu ħsieb il-familji tagħna, però ma ninsewx il-ħajja eterna. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Jekk issa nqumu bil-wieqfa ħalli nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Illum fluk ma ħanejdu l-kredu. Ħanagħmlu t-tiġdid tal-magħmudija, naħseb kulħadd jaf li minnu, ma ħalli nifhmu aktar forsi l-kredu x'ifisser. Għal kull vokazzjoni li ngħid fejn rridu nirrispondu iva niċħad nirrispondu iva niċħad fejn rridu nirrispondu iva nemmen nirrispondu iva nemmen. Ħuti jeżis bil-misteru tal-għejt aħna intfinna ma' Kristu fil-magħmudija biex miegħu ngħixu ħajja ġdida. Inġeddu mill-alwediet tal-magħmudija imqazza li bihom darba ċħadna lix-xitan u l-emejjel kollha tiegħu u tajna kelma sħiħa lill-Alla li naqdu lilu fil-Knisja mqazza Kattolika. Għalhekk tiġdu l-dnub biex tgħixu fil-ħelsien ta' wlied Alla, Iva nixtħat. tiġdu l-qerq tal-ħażen biex id-dnub ma jaħkimx fuqkom, Iva nixtħat. tiġdu lix-xitan li jqanqal u jħajjar għad-dnub,
Iva nixħat. Temnu intom falla l-missier li jista' kollox li ħala is-sema u l-art. Iva nemmen. Temnu f'Ġesu Kristu li ben il-waħdini u siedna li twilet minn Marija Verġni, bata u mietu difnuh, għam minn belwiet u jiet fuq il-lemin tal-missier. Iva nemmen. Temnu fl-Spiritu Santu, fil-Knisja Mqazza Kattolika, fix-xirka tal-Qaddisejn, fil-maħfra ta' dnubiet, fil-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' dejjem. Iva nemmen. U Alla li jista' kollox missier siedna Ġesu Kristu li nissilna mill-ġdejt bil-Mamudija u l-Ispiritu Santu tagħna wkoll il-maħfra ta' dnubietna, iħarisna bil-grazzja tiegħu f'Ġesu Kristu siedna għal dejjem ta' dejjem. Amen. U ti Jeżis nduru lejn Alla l-missier li fi Kristu msalla purina kemm iħobbna u nitolbuh fil-waqt li ngħidulu ħares mulej il-poplu tiegħek. Ħares mulej il-poplu tiegħek. Nitolbu għall-insara biex ma jistħux juru lilhom infushom bħala dixxiepli tal-imsallab fl-impenn tagħhom li jaraw lil Kristu preżenti f'quthom li jbatu. Nitolbu Ħares mulej il-poplu tiegħek. għal dawk il-bnedmin li għadhom maltaqgħux ma' Kristu biex id-dawl tal-Evanġelu jitwassal lilhom ukoll. Nitolbu. Ħares mulej il-poplu tiegħek. Nitolbu għal min ibati fil-ġisem jew fl-ispirtu biex jitqawwa bil-fidi ta' Kristu li jfejja il-ġrieħi. Nitolbu. Ħares mulej il-poplu tiegħek. Tolbu għalina biex nistqarru li Ġesu u l-missier billi nilqgħu bil-ferħ li nimxu warajh mobbijin bis-salib tiegħu. Nitolbu. Ħares mulej il-poplu tiegħek. L-lum niftakru wkoll fil-missirijiet kollha fjum il-Father's Day dawk ħajjin biex il-mulejja tihom dak kollu li għandu bżonn u jkunu missirijiet tajbin fil-familji tagħhom. Tolbu għal dawk li ħallew din id-dinja biex il-mulej jagħtihom il-premju ta' dejjem. Nitolbu. Ħares mulej il-poplu tiegħek. Missier, għamilna dixxiepli veri tal-erf li għaddilna li mallem tagħna Ġesu Kristu merfuq fuq is-salib biex nitalmu nirbħu t-tentazzjonijiet u l-biżgħat tagħna bi Kristu siedna. Amen. Imbirek insi tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tal-ħobt nofrulek frott ta' din l-art, xogħol dawn l-idejn, għalina jsir tal-ħajja l-ħobs. Imbirek Imbirek għalejjem amen. Imbirek għalejjem amen. Imbirek insi tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek l-imbit nofrulek frott ta' din l-art, xogħol il-bnedmin li jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbirek għal dejjem amen. Imbirek għal dejjem amen. Itolbu, Guti, biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna tal-Knisja Mqazza kollha tiegħu. Ilqa' nitolbuk mulej is-sakrifiċċju ta' tpattija u tifħir li aħna sejrin inġeddu u għamel bil-qawwa tiegħu nissaffew biex nofrulek qalbna mimlija b'imħabba biex toġob lilek bi Kristu siedna. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Nissu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira.
سوى وشيرة تسو ولي مسير قديس على تديم لتستكلش طيب وتجيتا السلفاتيوني تانا نديم كل يمكن نردو لك هاي أنا نافو دي الجلوريا تيك بلايس انت تويزل لنا بندمين دايفة وتبروفدي لنا وكل عينونا من الاستاس ناتورا دايفة تانا وبك انت تقدر وتخن مين ينتلف ومن فين نكون جربنا التلفين توصلوا السلفاتيوني تيك بكريستوس يدنا بهل تايا كل تلانجلي فرحانا لديم قديمك ايمو الكبر تيك فليمكن ما تاخهم الان يطلبوك التفير تانا وقت لمخهم نفرهم وانتنوا لك ونايدوا قديس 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 وليالا تلزرش سماويت والارض مملية بالجلوريا تيك Osanna fl-ola ta' smewit. إنبيرك من جاي في سام المولي Osanna fil-oli ta' smewit. قديس تسوي انت مولي انت لاين تكل قدسية قدس عليك نطلبوك داون لفرت بالبركة تالسبيرتو تيك بيش يصيروا علينا الجسم والدم تسيدنا جيسو كريستو لمتاكين سيريرناتا بيش مراي إباتي خايل هوبس راد لك الخير بيرك أسم تالي ديشيبلي تيو وقال كودو وكولو الكل من دان جدان وجسمي ليناتا عليكم Ecco col wara l'iklan ħajr kalċi reġerat lek il-ħajr tali disċipli tiegħu u qal ħudu bixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem id-dem li jxerret għalikom u għal bnedmin kollu għal maħfra ta' dnubiet għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi Inħabru l-mew tijak mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tijak, nistennew sama tiġi fil-glorja. għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu nofru lek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodu lek ħajra xoġbuk tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa l-jum mal-isqof tagħna Anton mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha tagħna, speċjalment dawk li qegħdin nofru l-qudiesa għalihom illum. Tolbuk mulej biex iddaħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebtijek, ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostlu, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebbħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu u l-ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Fil-preżenza ta' dan Ġesu li tant iħobbna, dan Ġesu li qalilna biex nibżgħu għal ħajja eterna, nibżgħu li nintilfu għall eternità, għalhekk jew nitolbu t-talba li għallimna hu it-talba tal-missierna u ngħidu flimkien missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnati, ikun li trid int kif fis-sema ukoll fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna għal ma naħfru lil minnu ħati għalina. La daħalniex tiġri, zdaj nisna mid-deni.
اħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħinina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa glorja l-dejjem. Mulej Ġesu Kristu, li jett l-apostli tiegħek, nħallilkom islim, natikom islim tiegħek, la tħares ħtijietna, żdaħres lej il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li intrid fija, li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-demm tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Amen. Ħaruf talla. Għaruf talla li tneħħi l-bit tad-dinja enna li. Għaruf talla li tneħħi l-bit tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla. Danu għadak li neħħi l-bit tad-dinja. Ħenjien dawk li ma mistiedna għal dil-likla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix tidħol taħt is-saf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Ġisem flimkien mad-demm tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. Kun jiswew lilna se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Amen. Id-demm ta' Kristu ħarsna. Kiku taf kem jħobbok il-mulej, kiku taf kem jishtiqlek ġid, kiku taf ximħabba għandu għalik, kiku taf xles min qalbu jati, kiku taf kem jħobbok il-mulej, kiku taf kem mutijak qrib, kiku taf kif lilek u għajqis, kiku tersaq leħ mill-aktar fis. Kiku taf kem iħobbok Ġesu, kiku taf kiku blena tfur, kiku taf kem iħobbok Ġesu, kiku inti l-lum tmur għandu skur. Kiku taf kem iridek il-mulej, kiku taf kem lest jaċċettak, kiku taf kif fissatu għafik, kiku taf kem imġennenu bik, kiku taf kem jifittxek il-mulej, kiku taf kem ġaħabeku, kiku taf kem tant jixtieqek dejk, kiku issa tmur u tiġrilek. Kiku taf kem jħobbok Ġesu, kiku taf kiku blena tfur, kiku taf kem jħobbok Ġesu, kiku inti l-lum tmur għandu skur. Kiku taf kem jħobbok il-mulej, kiku taf kem jishtiqlek ġid, kiku taf ximħabba għandu għalik, kiku taf xles min qalbu jatik, kiku taf
كم يحبك الملاك كيكو تاف كم موتيك قريب كيكو تاف كيف ليلك وعيس كيكو ترسق له من الأكتر فيس كيكو تاف كم يحبك جسو كيكو تاف كيكو بلينا تفول كيكو تاف كم يحبك جسو كيكو انت اللوم طول عنده السوق Nirringrazzjawk Ġesu ta' din it-qarbina, ta' din il-laqgħa tagħna miegħek. Għatina l-grazzi li nħobbuk dejjem aktar, anke permezz ta' Ummuk Marija, li qegħdin niċċelebraw il-festa tagħha. Glorja lill-Missier lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kim il-bidu s-saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Nitum. Int mulej jġeddidna u tajjixna bil-ġisem għaddejs u d-dem għaziz ta' ibnek. Fil-ħinina tijek nitolbuk biex niksbu għal dejjem fis-sema il-fidwa bla jeda li niċċelebraw bil-qima f'dawn il-misteri għaddisa bi Kristu Sidna. Amen. Għanejdu tleta f'omrejt il-Madonna qabel ma mmorru kulħadd ipoġġi dak l-għandu f'qalbu qudiem Marija. Slim għalik, Marija, bil-grazzi inti mimlija, Sinjur mijek, mbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitibbi, issa u fissija tal-mawtana amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzi inti mimlija, Sinjur mijek, mbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitibbi, issa u fissija tal-mawtana amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzi inti mimlija, Sinjur mijek, mbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitibbi, issa u fissija tal-mawtana amen. U Marija li tħalt fid-dinja minn arteba. Aqlanna l-grazzja noħorġu minna minar ħtija. Il-mulej ma'kom. Mijak ukoll. Berikkom Alla li jista kollox il-Missier l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħaj il-Alla. Nawgar il-kulħadd il-ħadd it-tajjeb. Dik ukoll. ġejtu dimek nita b'qalbi kollha tama fik f'dan il-jum dan sabiħ imħabb irrid nagħtik. Dominus te